Och när jag kommer in är China trio i hår, trio lumbe, Gina, Erin och John. Mal där ska det se ut. Här är en chans att bilda hana och att de är lika lebzonna inte typ av där ska det se ut. Vi ska kunna se nämligen kommer recept att ge på filhing. Nås januari är China den har sonat 21 i filmen. Så då är 21, då finns inte 21 för att jag har muskul har det hosol i sesbero, är medding, nej medding. Ese vauni, alla ut abdux del televoting question, han är det du kommer televoting question tal-lum. Ija faċli, edin kan ufuq zmin, ifimni, bdejna sena ġdida, jo għamilu din f'nofs dan ejdu għek. Għamilu nilkom mis-soqsija dat tip. Flima seklu, id-daħħal it-te l-ewel darba fl-Europa, fil-seklu 17, 18, jow 19. Is-soltu kull SMS jiswa 58 cents u tibatu fuq 506-15016 u tirpu ovvjament ikla grazzi li l-Aron CityVolt voucher mant Maple u hamper bi prodotti President valur ta' 82 euro. Nejn? Ejdli. Dawk biss għandna regali aħna. Le, mela, ħanejdilkom jiena x'dak nofs xogħol għalilkom. Jekk intom tmorru fuq Facebook u tfittxu l-faġna tagħna The Dinor Dishes, tagħmlu like jew share ta' waħda mir-ritratti tagħna jew riċetti tagħna, intom awtomatikament qegħdin ċans li tilbu xi rigali oħrajn min-naħa tagħna. Fosthom għandkom water filters, microwave, hampers, insomma, hemm varjetà ta' rigali. Dil-ġimgħa għandna valur ta' 247 euro rigali. Sempliċiment kemm tagħmlu like. Tajjeb. Ħatagħmilha John int? Ħanagħmilha issa stess. Jam issa tipparteċipa ħabib inti. Dak il-ħażin. X'għas sejrilna John? Mela, illum ħammorru għawdex ser nagħmlu ftira għawċija tal-ġbejn it-tannaġġ u l-patata. Imbagħad ser nagħmlu daqsxejn chicken fingers crispy. Prawara. U inti sieħ biex ħatħamel. Jien għandi soppa, soppa partikolari, ħanżomma ħabba żgħira, ħafna iktar fuq il-ħaxix, fil-ferita nżomma kollha fuq il-ħaxix, però ħajkollha toma partikolari xejn kont qed nuża il-peanut butter fiha, u mbagħad għandi plat bil-vitella. Prosser biex ngħidlek jiena kelli nibda qabel għedtilkom dejċa ġaqa. Undunajna ta'. Eħli xejn indunax qed nisfa' proprjament bdejt il-bisk, però bdejt il-bisk mit-toqlija iva u tellajtu sempliċi ħallejtu flejn kemm jista' jkun. Għalli nkun nissa ir-riċetta inkompli għabdal-mod. Tajjeb, li huwa. Għan għamel plat, speċi ta' soppa, għamlu bħala starter, tajjeb, immaġinarkom xi ikla u tibdarit għan għamel plat ta' ġin, għan għamel soppa, għan għamel. Jien għandikom xi ħaġa li pratikament mu qisu fin-nofs biex niftehmu. Mela, tfajt dan il-brodu għaddej bil-gambli. Hawnhekk għandi biex tgħid. Salamum, żgħar, tajjeb, niftaħom sew, hekk, tajjeb għandi truf daqsxejn imlaħħam, ħalejt ukoll bil-ġilda miegħu. Issa, mela. Ħana qbad taġen li huwa ċasħun. Ekku. Kultant tista' tolqod xi ħaġa l-hemm mulha fejn li jiġi. Mela daqsxejn melħ. Ubżar hemmhekk. U ħanibda. Billi nxawwad salamun. Ekku, ċelqu hekk għal ma daqbad. Tuwa naqra żejt ħalli l-ġilda tibqalkom sabiħa u sħiħa. Ħa narmi din. Jajjeb wisq. Kum ħa nagħmel huwa ħan xawtu minn żewġ naħat u nħallih pjuttost li jgħinnej. Tinsewx da' salamun. Fil-verità, meta jkun salamun sabiħ dat-tip anke l-kulur ikun jurikom. Ovvjament importanti, mhux kif tieħduh mill-friġġ, però kif iżommuh sakemm tiġu biex tikluh ukoll, mhux forsi tixtrieħu tħallih xi ġurnata tiġri bix-shopping. Mhux l-ideali, ngħidu għevini. Jew nkella nħalluh xi erba' tiegħek oħra jiġri fil-friġġ. Jien meta raw salamun bħal dan biex tikluh ngħid jew daqsxejn li jgħinni jaraw li tikkultivawh sew. X'taħseb sieħbi nikkultivawh? Tikkultivawh, tikkultivawh. Dik it-tiswida li toħodha, ovvjament xorta gambli għaddejjin, però l-gambli ma tfajthomx hemmhekk u ħlajthom hawnhekk. Intihom l-istess, ftit mel u ftit bżar. Nil. Meta tkun se ser ħutejn ibdu l-post. Għalxiex? Għax il-fan fuq iġeb fuq kollox kif ġibni rata ringi. Aw però ġejjer fuq, eh? Lejna ara li ho ġerat fuq qallu. Ħanxawwad il-gambli wkoll.
Skużawna l-interruzzjonijiet, nitlob il-seħebna bis-sound hemm ġew jaqta is-sound il-min m'għandux għalfejn jitkellem bħalissa. Għalik għal-ġon. Naħseb l-interruzzjonijiet għamlu tajjeb. Mela, is-salamuni hekk wara. Nkella sabiħ. Proset. Hekk. Kif taraw hemmhekk ara ħqadu pjuttost ngħim in-nofs. Għavol jajna fl-axħar ħanerġa' niżlu fil-brodu, ġifieri, ħerġa' jsir dik in-naqa' żejda. Tixwita kompli oħod hemmhekk, issa ħa nagħmel, ħa nippreparaw dan it-tew. Fil-verità l-brodu idealment ittieħ dak il-tliet kwarti għaddej. U tista' dil-biċċa xogħol tagħmilha ta' toqlija tat-tew mu hekk. Mill-ewwel miegħu, fil-verità idealment tisbaħ hemmhekk. Però jiena biex nirranġa kollox xulħin qed naħdem sistema. Jiena hemmhekk għandi x-xaħmijiet, ix-xaħmijiet tafu diġà għaxettilkom kemm il-darba biex mejlikumx ħadtilkom raskom bija dis-sistema li hemmhekk hemm it-tomit, għandi t-tomit tas-salamun, għandi t-tomit tal-gambli li jiena mhux biħsibni nitlef laqgħa xejn. Idealment ma jkunx hemm ħafna żejt żejjed. Ekku. Nislu hemm ukoll m'hemm dik in-naqra lega. Issa, ħanbaxxilu naqra li għaliex ma rridux inħaraq, fatti neħejtu minn fuq in-nar. Fajt it-tew u ħanżid ukoll daqsxejn ta' basla maqtuwa rqiqa. Nqad tagħha irqiqa rqiqa. U issa ħanħallih fuq nar baxx ħafna il għaliex fit-tieni slot u mbagħad ħankompli minn hawnhekk. Ġifieri jiena mela għandi s-salamuna dej. S-salamuna nsim msajr il-gambli msajjin ukoll, dan ħajkun fuq nar baxx u għandi l-brodu tista' tgħid sar dal-brodu wara. Kif inhu hemmhekk bil-gambli kollox, ħanitfgħu ġo blender, tajjeb, ħandawru bl-irjus kollox u ħansaffih. Ġifieri iktar tard ħanaraw il-brodu ħireġ mill-irjus daw kollha. Però sarat tant sakemm nagħti dal proċess kollu. Naħseb ħajma xi ħasieħdi hu. Bil-lest? Jekk bil-lest? Ixellu l-sound jekk joġob il-sound. Nista'. Mela, nibda bl-ewwel riċetta din qedilkom ħankun qed nagħmel soppa. Soppa l-ingredjenti tagħha ħajkunu daqsxejn differenti għaliex ħanipprova nżomma kif qedilkom mista' jkun fuq ħxejjex, però wieħed mill-ingredjenti prinċipali tagħha ħajkun il-patata ħelwa. Mbagħad ħajkolli il-kejl li ħanagħmluh pesto biex ħanitfgħu kollu fis-soppa u ħajkolli wkoll il-peanut butter. Allura peress li s-soppa ddeċidejt inżomma kemm jista' jkun b'mod vegetarian qed nuża marġerina a bażi ta' pjanti m'inhiex nqas olive oil fil-verità minn nuża hawnhekk għaliex nippreferi nżomm il-marġerina fil-bażi tas-soppa. U l-olive oil mbagħad nużaw għall-pesto. U nibda fid-daqsxejn soffritto. Soffritto li għandi basla, għandi tewma, għandi daqsxejn ginger u ftit karotti imqattajn irqaq. U dawk nibdew dik it-toqlija. Kif għedtilkom li qed nuża plant-based margarine din darba. U nibdew inħallu kollox jinqela l-ftit tal-ħin. Il-komplement tat-tomit ħajkunu ġejjin ukoll mill-kosbor frisk u daqsxejn paste taċ-ċili. Sal-paste taċ-ċili mhux certax li għandi paste jaħraq ħafna, so għandi daqsxejn mhux ħażin, dejjem irregolaw kemm ikun jindika l-vażett tagħkom tal-paste taċ-ċili kemm jaħraq. Prattikament jekk taraw il-vażett jaħraq ħafna tistgħu l-ponta ta' kuċċarina jew inkella f'dan il-każ tiegħi qed nuża naqra mhux ħażin hawnhekk. Bħala tomit jixraq li tkun ħarira pikkanti dis-soppa. Allura ma ddejjaqx inżid dik id-daqsxejn żgħira żejda wkoll. Il-fatt li l-aħħar ħanżejna wkoll biftit ċili frisk. U nkomplu nħallu l-ħxejjex jinqlew hawnhekk. Kif qed taraw il-patata ma tfajtix hawnhekk, ħallejta t-toqlija sir għaliha, hawnhekk għandi ftit karfus, nista' nqatta' ftit karfus ukoll il-magħha. Karfus qed nużaħ bil-waraq b'kollox ma jimpurtax. Fatt huwa dan il-karfus ngħidulu ta' Malta mhux dak il-karfus il-kbir. Huwa pjuttost toma partikolari
Toma li tagħmel ħafna tajjeb fil-brodu nara jiena. Biex ngħidlek fajna qa fil-brodu li bdejt tixhom. Jiena mnaqa' brodu tat-tiġiġ qed tittib ta' karfusa ta' ġobn wisfih pereżempju. Jew daqsxejn brodu taċ-ċanka. Issa ngawdu għax issa xarej oħra u nerġgħu naħħuh minn fuq il-menu hemm. Diġà taħseb għalija ngħidna jannar? Marzu, nofs marzu mhux jibda sħana terġa'. Normalment. Għax ma nafx ħajġri fil-futur ħabib tiegħi. Ma tafx ħajġri fil-futur? Le għadni naħdem fuq għamarni ma nafx kif. Soltu tkun taf int imma. Imma għadni kultant timmissjali waħda. Mela, il-peanut butter. Peanut butter ħan kun qed nużah biex noħroġ it-toma bih. M'għandix qed insajjar bih, ma aktar tard ħan żidu hemmhekk. Sitt il-patata ħelwa. U nħallu kollox jinqela flimkien ma' dirriħa verament fuq tal-kosbor frisk kif ukoll il-ginger. Verament qed jagħmlu riħa fuq. Ftit melħ u ftit bżar ukoll. Issa minn il-bżar ma jżidux fil-bidu. Il-melħ importanti li jkun fil-bidu. Il-bżar jista' jiġi korrett lejl aħħar imma il-melħ importanti jkun fil-bidu tar-riċetta. Melħ fil-bidu jagħti t-toma, melħ fl-aħħar jagħmilha mielħa. U hawnhekk dieħla marfa mburġata peanut butter. Kont qed ngħidilkom ħalli issa naħseb preparat ukoll ġon biex jibda wkoll. Kull ma nkun qed nagħmel bil-kejl. Ħan naqqi l-waraq isbih il-ħodor, dawk ħanpoġġihom ġo food processor flimkien maż-żerrija tal-qara ħamra, ftit żejt taż-żebbuġa, sinnatehom u ndawwarhom f'pesto. Dak ħan isserva fuq is-soppa fl-aħħar ma' ftit karawet mill-mielaħ. Kif ukoll daqsxejn ċilli mqatta frisk. Int billest ħabib tibda fidejk. Nippruvaw, nippruvaw. Mela, ħa nibdew il-ftira awċija tal-ġbejnet u l-patata. Issa ta' min isemmi l-ftira awċija hija differenti minn dik Maltija għaliex hija qisha pizza milli l-ħobża kif nafuha hawn Malta. Li għandna bżonn għandna l-ġbejnet tan-naċ importanti, mu ħallejthom joqtru biex ma jkunux immerqin. Importanti għax inkella it-taħlita tiġina mmerqa ħafna. Mela li se nagħmlu ħana ħafġuhom. Kif qed taraw mhumiex daqshekk immerqin għax ħallejthom joqtru għal madwar sija. Mela. Issa ma daw ser inżidu. Għandna ftit parmeġġan. Li huwa hekk ħanżiduh magħhom. Ħawdu kollox flimkien. Issa ir-riċetta tajt li għandna bżonn tliet bajdiet, però ikkalkulaw dejjem li jekk għandkom ammont sostanzjali ta' bajt xin tfost uħ kif tajt tfasdaq il-bajt. Tofso. Ikkalkulaw intom biex ma tiġikom ximmerqa. So jien ħanibda bit-tnejn, imbagħad naraw xin ħaddem it-taħlita għandix bżonn aktar. Mela. Dejjem nitfgħu ġo bowl separata biex jekk ikonna xi waħda ħażina ma ngerfxux kollox bil-Malti. Mela. Mela l-bajt lesta hawnhekk. Kull ħaġa oħra inżidu l-melħ u l-bżar ovvjament. Però li ħan nagħmel differenti hu li ser nuża ġbejna tal-bżar minn flok, ser nuża nofs waħda biex ikonna dik il-naqra toma ta' bżar u ovvjament tkun daqsxejn mielħa wkoll minn anfisha, ġifieri bil-melħ ma tantx nafsu. Għax inkella tiġina mielħa wisq. Mela. Ħanħokka fit-taħlita. Mela, bħala sajzi hija daqsxejn żgħira mela ħan tħokka kollha. Okej, mela, dik lesta wkoll issa. L-ingredjenti kif qed taraw vera ftit, ġifieri three ingredients kollox, m'għandniex bżonn ħafna tomiet oħra għaliex il-toma tal-ġbejn trid toħroġ ovvjament. Mela, se nħawduha hekk.
bħala konsistenza, tider li mux ħażin, ġifiri ma ħsibx li għandi bżonn nittilha dbajda. Però skont kemm ikun kbir, ġifiri tużaw. Bejnit naħseb ukoll. Ukoll, dik taffettwa ħafna, ġifiri jekk inti ħallejtu ma ħallejtux joqtor ħafna u ħażiet il-bajt ħadd iġikom immerqa ħafna li mhux ħajkolkom riżultat daqshekk. Pjaċevra, xin bat li jġri se xarrab laġina u jkollok laġina tiġi daqxej merqa. Mela, laġina l-estejnija minn qabel, ħallu għat uqot imqara l-sati. Din hija nofs l-ammont li għandkom fir-riċetta għaliex samta diġa minn nofs. Ser nużaw, issa jien nħobnu biex niftaħ nħobb nuża ftit semolina ħalli jkolli dik it-texture ukoll daqxej rustika wkoll. Tista' tiftaħha bitqiegħ ovvjament, però f'dak każ ħanużaw is-semolina. Mela. Issa jiena ma tantx naf niftaħ l-ġina, nisperaw li tinfetħilna tajjeb. Għax anke peress li għandna d-dawlu hekk u hekk jaffetwa ftit. Mela. Mela. Tiskom qed tiftħu l-ġina tal-pizza biex niftehmu. Mela. Kontu tafuwa tal-ftira ġifiri jintom? Il-differenza bej ftira maltija u oħra uċija? Għalla uċin, nfejġejjien, għalina ftira jadatti. Ok. Għagġina tal-pizza? Jisa pizza, normalment il-tradizjonali hija l-ftira uċija li tkun bil-inċova, bil-tadam u hekk. U din hija varjazzjoni tagħha li hija bil-ġbejn it-tannaċ. Allura l-ftira tal-furna ngħidula aħna iktar toqba minn hawnx ngħidula. Dik taf li nqas naf, naħseb ftira wkoll ta'. Taħseb xorta ftira jgħidu. Taħseb xorta ftira, imma però għalina meta tgħid ftira nirreferu għal din. Eżatt. Issa kif qed taraw qed niftaħha iktar milli għandi x'ismu, issa qed tiġġebbid li ftit għax nixfet ftit. Mela. Iġġieldu magħha għax intom you're the boss, mhux l-ħaġin. Mela, ħanżidu t-taħlita issa. Issa hawnhekk għandi qisu għal żewġ ftajjar, jiġifieri jien ħanżid daqs nofsa. Mela, niksu l-qiegħ. Issa qassat għalik x'inhi John? Assata normali, dik tal-pastizzi, ju. Tajjeb, tajjeb. Le, dik normali. Mux assata dik għal-jom, Le, assata inti mux għal-assata siċiljana, ju. Le, imma t-tort jgħu għal-assata. Kolla. Fil-melliħa. Eħe? Ejwa, kien jgħidu. Ġifir, assata torta. Ejwa, u l-dawk assatat, mux assata. Kull fejt mur, dejjem t-smal ġdijt. Għandu dik il-naqra. Ejwa. Issa, mela, jiena qed nipprova naġġel ħalli nlaħaq mal-ħin, ħalli nurikom eżatt x'in nagħmel. X'inhu jgħidha? Xi melliħi? Eh, tal-melliħi. Dak jawġu, dak jawġu bħalna. Għandi ħafna ħbieb hemm jien. Il-melliħa. Iva. Melliħa sabiħ. Mela, issa wara li ftaħna din għandna l-patata jien użajt new potatoes u f'dan il-każ peress li għandhom il-qoxra rqiqa ħallejthom bil-qoxra. Li ser nagħmlu ser skużawni qed naġġel ftit għaliex. Issa jekk ikolkom patata mill-kbar, ovvjament ħadd tużaw inqas. Jiena qed inżejjena naqra biex tkun naqra preżentabbli aktar. Mela. Li ser nagħmlu huwa nifirxu l-patata fuq. Ser indawru, issa dan importanti l-istep. Mela, ser indawru x-xoffa il-ġewwa. Ekk. Mela. Alright, hawnhekk tidħol oħra. Issa, ftit żejt taż-żebbuġa. L-importanti li tagħmlu dan l-istep għax jekk ma nagħmlux iż-żejt taż-żebbuġa fuq ovvjament mhux ħassirina daqshekk ħamra u sabiħa fil-forn. Mela, li ser nagħmlu ser intuha iż-żejt, importanti tibżawx għaż-żejt, dawn mhumiex affarijiet li se noqogħdu lura mħabba x'ismu kaloriji għaliex jekk ir-riċetta
tirrikjedi ammont ta' żejt. Importanti ma nikluġ bħal dan li kell kuljum. Mela, se nżid ukoll fuq il-patata kif qed taraw hekk. Issa. Mela, qabel immorru għar-riklami ħa nurikom l-aħħar step u l-isti. Mela, fuq ħa nitfgħu ftit bżar biex inżejnu u ser nitfgħu ftit clean. Ħalli ikonna dik it-toma tal-herbs ukoll. Ngħaddu għar-riklami, jiena ħa nitfadim fil-forn imbagħad narawkom aktar tard. Wis, mela, hawnhekk kelli dik il-basla u tewma. Għatilkom għaddejja. Ma ħalli għadaq xej inqas għax qabda toħod li kulur. Però sa kemm tħaltuli mir-riklami qatt nistennikom naqra. Tajta se dik il-bdaq xej inbit familkom dal-fwar li huwa tiela ikun l-alkohol li jitla importanti me fuq alkohol it-tuħ ċans dejjem jevapora, nkella jiġukom qares. Tajjeb, mela. Warbu għammek. Issa, għalbu ħdaqxej u mbagħad għandi dak l-istokk tajjeb tal-qxur tal-gambling li kull maħna għamel huwa praticament għadu sħun saffejtu wkoll sew. Ħansidu hemmhekk ella li xta ħajkun il-brodu li nkunu qed inservu. Mela, is-soltu meta ikun hemm xi bisk dat-tip fl-aħħar intuħ dik innaqra krema friska. Però jiena llum flok ħanuża krema friska, ħanuża il-ħalib ta' trab ħanaqbad. Marfa, verità idealment ikolli xi wisk żgħira wkoll. Nista' nġibhom minn hawnhekk. Ekku. It-toma ġa għed hemmhekk, jiġifieri m'għandix għalfejn ħalli xi ħafna ħin. Ej, panna ħodaq xejda minnos. Ora, tikament. Kull ma għamel, ħantie, u għanħawad. Jekk il-mod. Mux ħan esagġera li x maridix. Bajda zzejiet, imma irrida tider daqxej iktar kremuża. Ekku. Ndawru, nkomlu nħawdu, nħalli għattek tekti, ħalli anki ma jibqaw li xbiċċiet fija. Un baxxila. Issa, jew għandsi nista' neħja wkoll fuq in-nar bi żgur. Ma jkollix li taqbad jew issir ħafna jew tinġibed ħafna jew whatever minn dal-affarijiet. Issa, la darba jdem hemmhekk jiena nista' sakemm anke jsir ħin biex inservi, ħa nerġa' nitfa' il-ħut fiha. Li ħaj jiġri huwa l-ewwel ħaġa mhux ħaj xxuttaw li żgur. Il-gambli u li kiddaq xejda salamuna. U fl-istess ħin il-meraq tagħhom anki dan naqra meraq li jkun ħareġ nista' nerġa' nitfa' hemmhekk. Il-meraq tagħhom ma jkompli fis-soppa li nkun għamilt. Fl-aħħar imur tajb ħafna għandi daqsxej xibt ukoll. Xibt mhux sibt, xibt qed ngħid għad-dill forsi kif ħafna jafuh. Nqattaw żgħir imur tajb ukoll fiha. U nħawduh. Hemmhekk. Mela dak jiena nista' nwarbu fil-ġenb u mbagħad fl-aħħar kemm inservi. Nerġa' nsaħnu li kienna għażejda, però s-salamun pammetilkom qed nieħu pjaċir li huwa msajr dak il-mod u rrid inħallih imkun imsajjar dak il-mod m'għandx inservi insajru iktar. Mela, tajjeb, serattant mela. Nisu neħuh minnos. U ħanibda t-tieni rixetta. Tajjeb mela, it-tieni rixetta. Għandi l-qoċ, ħan għamel xaħġa vegetarjana, mux vegana, idha li xħanuż daqxej ġabol mux ħażin, għandi l-avokado u għandi l-għasel. Mela, ġmur daqxej healthy għattarawni. Mela, xħat ħares jibet jikun teres, jgħu xħat l-ek healthy? Mela, xħelt l-bozza. Xħelt l-ek l-bozza, u ndunajt jena. Tessu l-full spotlight għax xħelet l-bozza ta' ron, ġbiri. Le, LED tirqiqa. LED? Mela, hija. Ekonomiku, Mela. Sa' namel solar panel fuq rasi. Ħelwa, idea ħelwa.
Nis-sena ħat il-besa karnivalju. Mux ħajjer tibda r-reċetta? Alright, għanibda r-reċetta. Mela, għandi dal-qoċ. Qoċ marinat, għazlu daqxie qoċ tajjeb għal x-reċetta bħal din. Għaw minnom u koll ikunu tajbin, ikunu bit-sok twil. Kon gambo, nik. Eżat, kon gambo, għamajdin narun. U jafxet jajt, nassigura għakom għalix ħaddi li minnħal, ibil verita. Vera, ni? Vera. Fatti s-sibu għam miktuba kon gambo fuq il-bottijiet, ma ta' jkunu. Mux bil-gamblu. Le, non kon il-gamblu, ma kon il-gambo. Għajja s-sibi, għaxet nejdu sew. Għaxġon, għalli da' gamblu jkun. U jħass raġun, jħass ral fetti. Għaxġon, nafxinu gambo. Jħass raġun. Mela, għandi għara, għax s-sajtiri ħimbina. Faqqa nejla jgħi. Jena unek għandi. Għandi da' xej ta' breadcrumbs u parmigiani mħallat. Verità, użaj il-galletti. Tajb galletti li għandhom dik il-iktar biċċiet magħhom. Rustiċi. Rustiċi, hop jgħidilna seħibna, ovvjament dejjem naqlu ma seħibna. M'hemmx wej oħra. Ħan nagħmel xi elezzjoni tivvuta għal inhi. Qas naf x'naf. Ma mmurx il-każ. Naħtrek kandidat. Jew chief of staff, jew hekk. Chief of staff. Jiex flok trap jew. Innaf. Tħolla kieku miegħek. Noqgħod ma' ġembek. Nara kif nagħmel, naqlalek it-trabil ħanejlek. Mela, ħan qatta dan il-klin, toħodni vera miegħek kieku. Mela. Taf li qed nieħu interess. Nar malek kamper, dejjem iddur miesa jew. Mela, dak il-klin jidħol hemmhekk. Tajjeb, li ħan nagħmel nimpanaw, tajjeb, xi ħaġa li m'hemmx għalfejn urikom li sbajtu tagħmluha. Aħjar lek ma torjom sta nibdejn. Ħana għad il-bajda. Ma tqiq ħan għaddi il-qoċ minnaħa għal-ġohra u moqlin. Iktar tard imbagħad ħan nagħmlu l-bażi tagħhom. Però jkollna nagħtu is-side. Fidejk jien. Grazzi. Fidejk. Grazzi. Mela, is-soppa qiegħda tek-tek ġmiela hawnhekk, vera tagħmel dik ir-riħa twaħad kif għedtilkom tal-koriander, il-kosbor fis-skum kimal ginger, u s-taħlita tal-peanut butter fija vera tagħmel dik l-aroma vera tfuħ. U mal-maħħa jiena qedtilkom ħan servi tip ta' pesto, però l-pesto li ħanagħmlu pjuttost differenti minn dak tradizzjonali għaliex għalkemm ħajkun fih it-tewm, ħajkun fih ukoll iż-żerja tal-qara ħamra minn flok xi tip tal-ews u nibdew billi nitħnu ftit iż-żerja tal-qara ħamra wkoll. U mbagħad flok ħankun qed nuża l-ħabaq, ħankun qed nuża l-kejl, il-weraq tal-kejl. Ovvjament il-weraq tal-kejl kien li neħilu t-tzok minn qabel minnha. Għaw dejjem niħel jinnil. Qed tafsilha l-bottiċċa. Alright, telqet. Għadek ma mpiegħajtniex chief of staff, mhux toqgħod titċempilli kull ħaġa. Għadek in training hu. Alright. Works in progress jgħidu l-anili. Inżidu il-kejl kif għedtilkom hemmhekk diġà tfajt it-tewm. U mbagħad miegħu inżidu ż-żejt taż-żabuġa. Għalhekk għedtilkom li użajt il-marġerina fis-soppa u ż-żejt taż-żabuġa ħajn tuża fil-pesto. Prattikament, soppa ideali ħafna għal minnu vegetarian u anke vegan f'dan il-każ għaliex mhux żajt l-ebda tip ta' prodott li ġej mill-annimali. Ħanżid dada tal-ħaxix fis-soppa, biex ovvjament kompletat dik id-daqsxejn iktar aroma li din is-soppa u mbagħad fl-aħħar inżejnuha bil-pesto. Però sa dan it-tant nixtieq ngħaddi għall-riċetta l-oħra tiegħi. Riċetta l-oħra tiegħi hija kif għedtilkom fil-bidu tal-vitella, resqu daqsxejn li fejt fil-ġen. Il-vitella għandi vitella mqatta fi slices u ħanservi magħha bħala kontorn speċi ta' stew ta' salsett Siċiljan li prattikament kulma kien qed nagħmel toqlija soffritto oħra hawnhekk bil-basla bit-tewma li darba kont nuża l-klin minn qed imur tomiet Asjatiġi bħalma kelli l-ginger qabel imma ħajkolli l-klin, il-karfusa, il-basla, it-tewma u kollox imur fiż-żejt taż-żabuġa din id-darba. La darba da kien qela nżidu ftit konserva u nżidu wkoll salzett. Salzett Siċiljan pratikament jiġbaħ ħafna li salzett Malti bħala konsistenza, però ma jkollux dak il-kosbor ġo fih.
dak li aħna bil-Malti ngħidulu fih il-Cosboard, dik il-boċċa żgħira li tant tagħti toma distinta lill-salset Malti. Dan ma jkollux. Dan huwa pjuttost iktar fuq il-majjel biss. U dawk ir-roti ta' salset issa jitru hemmhekk fil-istuffat li nkun qed nippreparaw ta' salset bil-basal karotti titżgħira konserva naqra mbit u mbagħad lejl aħħar ħanżidu l-fażola. Ħankun qed inżid il-fażola lejl aħħar għaliex ovvjament il-fażola diġà missjura u dik ma tħodlix xin bħala tisir. Dak ħajkun wieħed mill-kontorni li ħajkolli għal mal-vitella. Huwa kontorn pjuttost xitwi nara ħin. U dak jidħol hemmhekk, nżidu ftit saqtar ukoll u nħallu t-tomiet jiżviluppaw. Iva? Iva, jiżviluppaw nilu. Mela ta' wieħed ikkultivaw, mhux hekk. Mela u tiegħek jiżviluppaw. Jekk jiżviluppaw. Jekk kultivaw. Wara l-kultivazzjoni jsir l-iżvilupp. L-iżvilupp. Mela, il-vitella kif qedtilkom ordnajta imqattar iqa, għandi bżonn slices tal-vitella, dan il-każ. Għaxu kollox miegħu kun irid. Le, kollox kif suppost ħin. Mhux kollox miegħi. U jekk trid il-ġob, jaqbilek torkwit. Rajt naħdem fuqhom. Jaqbilek. Taf kemm nigmu l-sieni kieku taf. Tikdem il-sienek? Ma ngħidlek, mhix effettiva ta'. Mela, l-fitella vera qed timqattar qiegħa. U għandi wkoll ftit brunġil mixwi li qattajtu fi-strix irqaq. Tajtu dik id-daqsxejn żgħira mel ħallejt joqgħod tal-madwar nofsija sakemm tara illi oskulalek l-araq minnu l-ilma mbagħad tixxuttaħ u ddaħlu fil-forn isir għal-ftit tal-ħin jew tixwieħ fuq grilja sakemm taraw li l-ħaxix sar jista' jinbaram. Mela, għandi l-brunġil hawnhekk, il-bżar u l-melħ. Ħanurikom waħda x'fadal li l-aħħar minuta. U mbagħad taraw il-komplement kif ħanispiċċaw dawn l-involtini tal-vitella. Dat najat lek ġon ta' f'idejk, preparat? Rajt, mhux problema. Mela, waħda ma lajf l-imkien. Ġej trupas. Għandkom il-vitella, il-brunġiela, ħanżid it-tadam imqaddet fuqha, inrembel kollox biftit ġobon imqatta slices, ġobon dak li għandna jgħidu l-ġobon tat-toqba. Imqatta fi slices. Iktar tard norikom. John, fidejk, ħalli nipprepara bil-kwiet. Alright. Mela, li ser nagħmlu issa ħanagħmlu ftit chicken fingers vera popolari mat-tfal dawn għaliex ser jkunu coated bil-panura tal-crisps. U se ngħadduhom minn mit-tqiq il-bajt u appuntu il-crisps. Mela, li ser nagħmlu ħanibdew nagħmlu ftit il-mixture tat-tqiq. Ser nitfgħu ftit żgħar. Aron, nista' nitolbok pjaċir. X'għandek bżonn? Tista' ġib li f'taw naw li ftit ġobon maħkuk mill-friġġ. Mela. Jew ftit parmeġġan, whatever. Jekk jogħġbok dejjem, ta' thank you. U lex jekk joġbok qod tiħilla. Il-menu tal-ġobon nilħa jażel. Issa li ser nitfgħu għandna ftit garlic granules. Jew garlic powder tistgħu tużaw li tridu u għandna ftit smoke paprika. Ġiet tgħid l-oħrajn mhumiex? Le għalik kont qed ngħid. Inħawdu flimkien. Issa, ma dik lest. Ser ngħaddu għall-bajt. Ħalejtilek hawn. Thank you, ħabib, thank you. Tiżem u jgħid li ħabib ħin. Mela, mux takax sema li ħadd il-Ministru ma. Irreġġob ukoll. Inna forsi l-qudiem biex jħoddi li daċ il-Ministru jiġi ku. Le, dak wettulek. Għadu ma tista' tgħid. Mela. X'nagħmlu tgħid? Inħawdu l-bajt. X'nagħmlu hel da tgħid? Lil-min lili. Lilek eh. Dan naf x'nagħmlu minn tax-xjenza. Tax-xjenza. Qabba l-hybrid. Qabba l-hybrid hija. Mela tax-xjenza dan nagħmlu. Iktar inġinjerija. Tal-inġinjerija. M'għandix minn is-sena. Naraw teknoloġija. Jien? Mela, se nużaw il-crisps. Ħanaħseb din hi. Nitfgħuhom. Issa daw tistgħu jew tkissruhom
kifet namel fil-food processor, jew inkella tistgħu tfarkuhom ġo borża bil-lembuba. Marbuba, ħa nara nsib x'tarfa dihiex, l-ewwel darba li tnuża. Mela. Is-sewda ma' sewda. Is-sewda ma' sewda, Ma għax irid imur kif l-inġinerija da. Ngħidlek ara vera vera tismu għax xaqtar. Mela. Nitnuhom. Nitnuhom fi frak żgħar, però ma nġibuhom xi jishom tqil għax inkella ma jkunx hemm dik it-texture tagħhom issa. Hekk tajbin. Li ser nagħmlu magħhom. Ser inżidu ftit ġobon maħkub ħalli jkollhom daqsxejn iktar toma milli melħ biss. Mela, daw kemmek. Ser inżidu ġobon maħkuk. Waqqajt hemmhekk ma jimportax. Unħawdu għan ftitek. Issa. Mela hekk għandna għandna kollox preparat biex nibdew ingeżvru għaw it-tiġiġ. It-tiġiġ qattajnihom fi strixxi. Strixxi bħal dawn. Tistgħu tqattawhom bħala chicken nuggets ukoll, però f'dan il-każ ħanagħmluhom strixxi twal. Alright? Mela, li ser nagħmlu. Għandi dak biex preparat. Nibdew nitfawhom fit-tqiq. Issa jien ħa nagħmel tnejn ħalli toraw. X'għan nagħmel eżatt. Mela. Qattuhom tajjeb. Issa, di jien ħa ngħaddihom darba biss, ħa ngħaddihom minn ġol bajt u ġol breadcrumb aw ġol crisp, sorry. Però jekk tridu ikolkom kowt aktar tik, tistgħu terġgħu tgħadduhom fil-bajt u terġgħu tgħadduhom fit-taħlita tal-crisps. Mela. Tfawhom fil-bajt. Tistgħu wkoll tagħmluhom bħala kebabs. Iddaħlulhom skewer ġo fihom u jkunu kebabs tat-tiġiġ. Mela. Dawn ser isiru fil-forn. Forn moderat. Għax importanti li it-tiġiġ isir sewwa u importanti wkoll ma jkunx naroli għaliex inkella jinħarqulna minn barra u ġewwa ma jsirux. So importanti il-forn ikun daqsxejn moderat. Mela. Pratikament dan ix-xogħol kollu, ġifieri once li tkunu preparajtu kollox imbagħad daqsxejn talob. U ftit ħin sakemm tagħmlu kollox. Jien ser inkompli b'din il-proċedura, ser ngħaddu għal ftit riklami u narawkom ftit tal-ħin ieħor. Tajjeb wisq, mela. Għandi laqgħa, oh ċaw, moqli. Taraw kemm ġi sabiħ. Naw il-verità, tistgħu somma kif bħala diversju infushom, forsi jkollkom mhux ngħidkom mis-sinin, ma jien naf forsi qed tagħmlu xi daqsxejn hekk finger food id-dar. Għandkom lilhom għall-madib. U l-verità li ħa nagħmel jiena tista' tusaw bħala dib ukoll. Nibda xejn differenti. Mela ħanibda billi għandi l-avokado, ħanusa l-avokado ready to eat. Tajjeb, jiġifieri tkun avokado radba. Jiena nħobb nuża f'daw l-avokado speċjalment meta nkun ħa nagħmilhom mexed. Tajjeb, bħalma jkun f'dal każ. Neħila l-qox il-ladma, naqsama nsumma n-nofs, neħila l-qoxra u nitfaħħa dal-blender iż-żgħir. Tajjeb, issa magħha għandawwar. Għasel. Naqbad l-għasel nsidlu ftit miegħu jien li xda hekk. Għandawru tieni twanaq iktar, avokado. Ira għaliex
Ma ftit mhux ħażin. Ekku. Mela, ħanala. U għandawwer. Issa, laħsel ukoll. Li ħajjina, ħajjina biex jibqa ħadrani. Jibqa bright. U għandawru ħejxik ukoll ovvjament ħajnu ġi likwidu. Ekku mdawwer. Ej, mela, rakem ġi le. Issa, li rrid nagħmel huwa għandi dar rye bread. Għanqattaw kollam daqs, għattaħħom jisu dat-tip biex jibqaw li kollam daqs ara. Naqta waħda, nitfa' fuq l-oħra, nerġa' fuq l-oħra. Tajjeb, issa nagħmlu l-crafts. U għandha wara dal-mod. Mela, s'issa għandi tlieta, issa nagħmel iktar. Issa għaldi l-biċċa xogħol, jien nissuġġerilkom li tużaw jekk għandkom xi scraper minn dawn li jkollha snin isu petne biex niftehmu. Jiġu sabiħ nagħmlu fuqhom u nilkuhom bihom. Imma sarat tant jiena m'għandix ħana tidilka araw daqsxejn. Kemm joħroġ kulur tajjeb vivaċi. Qed tisma' ħajrin. Ni. Vivaċi. Imma jkollux jista' jagħmilha bil-petne. Jista' jagħmilha bil-petne ukoll. Isma' mhux tagħmel xejn bil-petne. Tagħti dilka hekk. Tajjeb, ħankompli nneħħid it-taħlita minn hawnhekk, għaliex imbagħad ħana ndawwar il-feta l-cream cheese għal fuqu u nitfa' fl-aħħar qoċċa. Imma fidejjara nissa. Grazzi ħabib, grazzi jena biex nara kemm kont żvelt ta' risposta saqsejt. Żvelt? Ej, bi. Mela, infakkarkom li hawnhekk jiena l-estejt dawn il-slices li kellna tal-vitella. Bi ftit b'żar u melħ. Ħajnihom bil-brunġi li xwejn jeħtieġ żejra qabel, fakkarkom li dak tarniħ mill-ilma żejjed billi żidnilu ftit melħ. U mbagħad xwejnih fil-forn. Użajt il-ġobon imqatta l-est ta' toqba, qed niċċekkja l-karta Austrian cheese kien. Speċi tal-ġobon ta' toqba dak l-Swiss cheese. U mbagħad għamilt il-ħabaq kif ukoll issa ħanżid il-sun-dried tomatoes. Ħanagħmel biċċa ta' dama fuq kull waħda. Iżda bis-sun-dried tomatoes ħanagħmel xi ħaġa oħra illi bihom ħankun qed nagħlaq prattikament l-involtini. Għalli s-sani hu z-zej taħħom. Nifirxu fuq plat. Mela hawnhekk diġà għandi it-tomitu l-aromas tal dam imqaddet. Indawwar il-brunġila. Skużawni il-vitella bil-brunġil. Nafasa dan il-mod qed nevita li nuża xi tip ta' bajt u tip ta' xi deri oħra. Nkun qed indawwar il-vitella fil-panura li immarinajta bi ftit tursin u għandi wkoll il-prinjol fiha. U hekk nerġa' nibqa' nirrepet il-proċess. Maġembi fit-taġen ta' maġembi għandi dak il-kalzett li qed isir flimkien mal-fażola, il-taħlita li għamilna tal-basal u tewm u karrotti. Tajnija fit-żejra konservu naqra mbit ukoll u qed inħalluh jiġi sempliċement isu stew mamul bit-kalzett. Fit-taġen ta' maġembu fajna ftit patata tinqela li ħad tkun kontorn ukoll għal-madejn il-vitella. U peress li notajt li dal-ġobon huwa lactose free, hemmhekk użajt żejt taż-żabuġa wkoll. Ħalli ovvjament jekk ikolna xi ħbieb tagħna lactose free u familjari nibżgħu għalihom ukoll. U hekk sempliċement dawn jidħlu fil-forn u sajruhomx qabel dawn li kont ngħidilkom. Meta għandna prattikament ħabta ta' xahar minuti isiru. Ftakru li l-vitella jirqiqa ħafna u kull m'għandek bżonn illi ssir daqsxejn il-vitella u jdub il-ġobon biex tagħmel dik it-taħlita combination verament tajba tal-ġobon il-sun-dried tomatoes il-ħabaq u l-brunġil. Flimkien mal-panura li tibda tinxtewa ftit. Mela daw diħlin fil-forn waqt ir-riklami jsiru waqtar tard nagħmlu l-preżentazzjoni tal-ikel tagħna u xek. Bil-lest, bil-lest. Riklami. Waqtar tard, riklami.
U ekku palmettilkom, ħallejtkom bir-riklami u mbagħad għedtilkom tiġu taraw il-prodott lest, prattikament għandna s-selezzjoni tal-ik kollha li preparajna llum. Nibdaw minn tal-ħabib tiegħi, ħabib tiegħi, John. Mela għamilna l-ftira għawċija tal-ġobon tal-ġbejn it-tannaġġ bil-patata. Kif ukoll għamilna fit-tieni riċetta għamilna t-tiġġiġ bil-panura tal-crisps u l-ġobon maħkuk. Tajjeb ħafna, jiena minna ħati għamilt dik is-soppa. Pjuttost huma tomit li m'inhiex fhamta familjari magħhom, però nassigurakom li ġiet tajba immens b'dik il-peanut butter u l-patata ħelwa. Mbagħad fuq quddiem għandi l-involtini tal-vitella li servejthom fuq ragu ta' salset u ftit patata l-form. Issa jmissil dan. Proset ħabib tiegħi. Is-sieħ bek jekk jilse. Jiena mort fuq starter issa tgħid ukoll speċi ta' amużbuġ mhux niftehmu. Emmek għanna. Għalbin ġewnile? Eħe, emmek għanna dik il-salamuna, dik il-biċi salamuna zaħira, dik għamlu s-saffa l-assarter bil-bisk u l-gambli. Umbat maġembom, għamilna dawk il-kanapes u fin sandwich id-dom li trit, emmek dawk il-aqoċ impanat u kol bil-parmigġan, bil-feta u cream cheese, avokado, u dak il-rye bread. Eħe, iġu appetituzi, jo? Tajbin, tajbin. Isma, jekk liftu xi ħaġa jew qabżilkom xi ħaġa jew tafu li l-ġarra ma ratnix, tinsew xtejdula nhar ta' ġimgħa nerġgħu nkunu magħkom ripetizzjoni fis-seba' ta' filgħaxija fuq TVM. Tu, min tkun taf x'għamlet il-ġara? Mhux titkellem għan tal-grosser, għan tal-ħaxix jew għan tal-banka xi ħaġa. TVM tu nhar ta' ġimgħa fis-seba' ta' filgħaxija ħallikom il-ġara. Ħalluhom? Narawkom għal ġimgħa d-dieħla. Ciao ciao.